Il-Gvern se jkun jista' jissokta bil-pjan tiegħu li jżid iktar sodod fl-Isptar Mater Dei. Dan wara li l-MEPA tat il-permess biex tinbena estensjoni għall-isptar. Fl-aħħar xhur l-awtoritajiet tas-saħħa ltaqgħu ma' diffikultà peress li meta kienu qed jagħmlu testijiet biex jibnu żewġ sulari fuq l-emerġenza, irriżulta li l-konkrit użat fil-binja oriġinali ma kienx b'saħħtu biżżejjed. Dan kien ikkonfermat ukoll minn testijiet li saru barra l-pajjiż u b'mod immedjat ittieħdu miżuri biex tissaħħaħ l-istruttura u jitneħħa kull periklu. Dan wassal biex kellu jieqaf ix-xogħol u jinstab sit alternattiv. Is-sit li nstab qiegħed bejn il-kamra mortwarja u l-emerġenza. Dan fejn illum hemm triq interna li bħalissa tintuża l-ambulanzi u hemm ukoll imħażen. B'mod immedjat fuq is-sit il-ġdid saret applikazzjoni mal-Awtorità Maltija għall-Ambjent u l-Ippjanar li kienet approvata l-ħamis. Minn barra swali biktar sodod se jinbena wkoll ċentru li jintuża f'każ ta' xi kriżi nazzjonali fejn ikun meħtieġ l-użu ta' swali mediċi.